Ma rriżenjajtx mill-Parlament minħabba raġunijiet mediċi jew personali. Iddikjarat dan l-eks deputat Nazzjonalista Marthese Portelli li qalet li bl-ambjent li hemm fil-Partit Nazzjonalista Bdiet Tħossha Taqta Nifisha. F'artiklu li kitbet fuq the Sunday Times of Malta, Marthese Portelli qalet li kien hemm min ħaseb li rriżenjat minħabba raġunijiet ta' saħħa jew raġunijiet personali. Imma assigurat u serħet moħħ kulħadd li m'għandix problemi f'saħħitha u mhux għalhekk ħadet dan il-pass. Għaldaqstant Portelli kitbet li sabiex tevita spekulazzjonijiet mhux preċiżi u tiċċara l-affarijiet imma rriżenjatx mill-Parlament minħabba raġunijiet personali. Marthese Portelli, esponent mill-fazzjoni Busuttil, waħda mis-sbatax il-Blue Heroes, fetħitha fuq is-sitwazzjoni li hemm fil-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Adrian Delia. Qalet li hemm ambjent ta' tuħta nifs. Portelli kitbet li min iħossu f'ambjent suffokanti m'għandux għażla oħra li joħroġ minn dak l-ambjent. U jekk għamlet u rriżenjat minn deputat Nazzjonalista. Qalet li dejjem iżżomm soda mal-prinċipju u l-għanijiet tagħha li motivawha tidħol fil-politika snin ilu. There comes a time when one realizes the current ambience is shaking, kitbet Marthese Portelli, li bdiet tħossha li fil-Partit Nazzjonalista hemm atmosfera ta' nuqqas ta' libertà. Għaldaqstant hija ħadet id-deċiżjoni li tirreżenja minn deputat Nazzjonalista filwaqt li ma eskluditx li rġa' tidħol fil-ħajja politika. Marthese Portelli hija waħda mill-esponenti nazzjonalisti li ma kinitx taqbel ma' Adrian Delia u kienet lesta li tagħmel dak kollu li jgħidilha Jason Azzopardi tant li naqdet miegħu fis-sejħa biex Delia jwarrab minn kap tal-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.